Il-Partit Nazzjonalista sab it-tielet teżorir tiegħu f'temp ta' sentejn. L-erba' filgħaxija l-Partit Nazzjonalista ħabbar li ħatar lil Mario Ellul bħala it-teżorir il-ġdid tiegħu. Ellul li serva wkoll bħala kunsillier fih dan il-Kunsill Lokali taż-Żurriq huwa t-tielet teżorir tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar sentejn, hekk kif din il-kariga spiċċat ħolqot u ġieħ ta' ras kbira lill-Partit Nazzjonalista. Il-ħatra ta' Ellul waħedha kienet sors ta' konfużjoni u dispjaċir għal ħafna anke fih dan il-Partit Nazzjonalista. Ftit tal-jimilu l-Partit Nazzjonalista approva lil Ellul bħala kaxxier tal-partit minkejja li ma wettaqx proċess ta' due diligence fil-konfront tiegħu. Fil-fatt kien l-ex kap Adrian Delija li nnota dan in-nuqqas min-naħa tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid-Dimek. Bekk il-Kummissarju Elettorali Peter Fenech kellu jħassar iddikjara nulla l-elezzjoni li biha ġie elett Ellul. Din il-kariga kienet partikolari wkoll għal Adrian Delija, speċjalment wara li kien għażel lil Antoine Zammid sabiex jieħu ħsieb il-finanzi tal-partit. Zammid magħruf għal ħanut tiegħu Mater Dei tal-Computers kien dan biss mill-Milizza San Stefnu fil-kariga wara li One News kixef kif kien tella filmati fuq YouTube wara li l-kaxxa li tipprovdi x-xandir illegali ta' eluf kbar ta' stazzjonijiet waqfet turi l-films pornografiċi. Dakinhar kienu ħafna li staqsew il-validità ta' Zammid li ta' spiss kien jirrikorri għal Facebook biex jieħu pariri finanzjarji. Fil-fatt One News kien żvela messaġġ minn Antoine Zammid fuq grupp sigrit tal-Partit Nazzjonalista fuq Facebook jistaqsi għal pariri dwar il-banking. Il-ħatra ta' Zammid waslet minkejja il-Partit Nazzjonalista fi kliem l-ex Segretarju Ġenerali Clyde Pooley għandu dejn ta' miljuni kbar. Mela kemm hu d-dejn fil-Partit Nazzjonalista? 25 miljun vera d-dejn. Kbir. Ma kemm? Kbir. Nista' ngħidlek illi d-dejn huwa kbir huwa ta' miljuni kbar u hemm interessi għax dux diklar l-interessi ta' mijiet ta' eluf fis-sena. Mela allura dak id-dejn jew aħjar dawk l-interessi huma mażra ma saqajt. Ġifieri ma tiċħaġx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. Ftit wara kien il-Viċi Kap innifsu Robert Arrigo li mela l-vojt li ħalla Zammid. Madankollu Arrigo kienu koll irriżenja minn din il-kariga fl-eqqel tal-ġlieda tmun tal-Partit Nazzjonalista.